L-Aġenzija Support nediet l-ewwel helpline għall-persuni b'diżabilità u qrabatom. Il-helpline kien tħabbar bħala parti mill-budget tal-Gvern għal din is-sena. Dan se jaħdem jitfit mal-helpline assistenti tal-153 u se jaqgħod lil dak li jkun bod dirett mal-Aġenzija Support. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Ruth Ciberra spjegat li għalissa dan se jopera bħala proġett pilota mit-tnejn sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Il-helpline se jagħtilok ukoll biex tinġabar informazzjoni dwar il-bżonnijiet tal-persuni b'diżabilità biex bekk l-Aġenzija tkun tista' tinvesti fi programmi u servizzi skont il-ħtiġijiet tagħhom. Ġifiri, issaqsu li jridu jekk għandhom xi ilment fuq xi servizz, mistoqsijiet fuq skemi li l-Aġenzija tista' toffri. Ġifiri, huma varji il-mistoqsijiet li wieħed jista' jistaqsi. Is-segretarju permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal li dan huwa biss aspett wieħed mill-aħħar investiment li jagħmel is-servizz pubbliku fejn tidħol teknoloġija avvanzata biex jingħataw is-servizzi. Investejna mingħajr preċedent 150 miljun fit-teknoloġija. Bħalissa qed ninvestu 40 miljun oħra fit-teknoloġija wkoll fi proġett li huwa konverġ mifrux ma' servizz pubbliku kollu. U qed nippjanaw biex anki ikollna investimenti oħra fis-snin li ġejjin ukoll fit-teknoloġija li jilaħqu bejn wieħed u ieħor mal-50 70 miljun ħalli nkunu nistgħu ntejbu s-servizzi. F'messaġġ irrekordjat is-segretarju parlamentari Silvio Parnis qal li l-ħidma fis-settur tad-diżabilità hija fuq quddiem tal-aġenda tal-Gvern u aktar kemm qed jgħaddi żmien aktar qed ikomplu jitnidu proġetti u inizjattivi favur persuni b'diżabilità. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan juri l-impenn tal-Gvern li dawk il-miżuri kollha li jkunu tħabbru fil-budget jitwettqu. Bħala Ministeru l-miżuri kollha li kellna fil-budget ta' din is-sena tajjeb, ovvjament ikun sar is-sena qabel, ħejġu mwettqin kollha kemm huma sal-aħħar tas-sena. U wkoll eżerċizzju ta' kontinwità li dejjem nibqgħu ntejbu u li dejjem nibqgħu nkunu dejjem hemmhekk għal dawk in-nies li għandhom bżonn is-sostenn tagħna.